Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarra Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla intajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna u li tiddawl. Għamil li għattiżiet ma jaħkmuna dlamijiet tal-ħażin, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe. Wara l-mewt ta' Mosè, il-qaddej tal-Mulej, il-Mulej qal lil Ġoswe: Mosè, il-qaddej tiegħi, miet. Issa qum u aqsam dan il-Ġordan, int u dan il-poplu kollu ta' Iżrael, lejn l-art li jien se nagħtikom. Ħadd ma jaqaflek kemm iddum ħaj. Bħalma kont ma' Mosè hekk inkun miegħek. Ma nħallikx, ma nitilqekx. Biss għamel il-ħila u qawwi qalbek. U qis li tagħmel il-liġi kollha li ordnalek Mosè, il-qaddej tiegħi. La tilwix minnha, la lejn il-lemin u lanqas lejn ix-xelluk, biex ikollok ir-risq f'kull ma tagħmel. Ma jitbiet qatt il-ktieb ta' din il-liġi
minn fommok u aħseb fuqu lejl u nar biex taraf tagħmel kull ma hu miktub fih u hekk tirnexxi femilek u jkollok ir-risq. Mhux dan il-kmand tiegħi għamel il-ħila u qawwi qalbek, tibżax u titħawwaġġ għax il-mulej Alla tiegħek ikun miegħek kull fejn tmur. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj. Salm responsorjali. Ħenjin dawk li triqthom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ngħidu flimkien irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Huma ma jagħmlux ħażen imma jimxu fit-triqat tal-mulej. Int tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ngħidu flimkien irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Ħajżomm sħiħ il-mixi tiegħi. Fuq ngħidu flimkien irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Imbagħad infaħrek b'qabsafja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. La tħallinix għal kollox. Ngħidu flimkien irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Qari mid-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuqu. Ma hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla. U l-awtoritajiet li hemm qegħdin hemm bl-ordni ta' Alla. Għalhekk dawk li joħduha kontra l-awtorità ikunu qed joħduha kontra l-ordni mwaqqaf minn Alla. U dawk li joħduha kontra Alla ikunu qegħdin jiġbdu l-kundanna fuqhom infushom. Jibżgħu mill-awtoritajiet mhux dawk li jagħmlu t-tajjeb, iżda dawk li jagħmlu l-ħażin. Trid ma tibżax minn għandu s-seta? Għamel it-tajjeb u jkollok it-tifħir minn għandu, għax qaddejta Alla huwa l-ġid tiegħek. Jekk int tagħmel il-ħażin, ibża minnhom, mhux għal xejn il-kap iġib ix-xabla. Hu l-Ministru ta' Alla biex jikkastiga u jitħallas minn min jagħmel il-ħażin. Għalhekk jeħtieġ li toqgħodu għall-awtoritajiet mhux biss minħabba l-korla, imma wkoll ħabba l-kuxjenza. Il-kelma tal-mulej. Fit-tjubitek żommni ħaj mulej u nħares l-ordnijiet ta' fommok. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. Dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih. Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu hekk.
L-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael. Il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U inti għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. L-kittieb sewwa qiegħed tgħid mallem. Għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li m'hemmx ieħor ħliefu. Iva, illi tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu, bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal, qallu m'intix il-bogħod mis-saltna Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Din hija l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Permettuli nislet ħsieb qasir ispirat minn frażi li smajna fit-tieni qari mill-Ittra ta' San Pawl, apostlu u missierna lir-Rumani. U jgħid hekk mill-kapitlu 13 vers 5. Jeħtieġ li toqgħodu għall-awtoritajiet mhux biss minħabba l-korla imma wkoll minħabba l-kuxjenza. Din is-silta kif tiftakru l-Apostlu Pawlu jitkellem dwar l-ordni soċjali u l-kliem tiegħu wieħed jista' jifhmu kemm għall-komunità tal-Knisja li hija soċjetà wkoll imma fuq kollox għall-ordni soċjali fejn l-Istat għandu d-dover jeżerċita l-awtorità li l-Apostlu jgħid ġejja minn Alla. L-awtoritajiet li hemm qegħdin hemm bl-ordni ta' Alla. Il-kuxjenza safja taċ-ċittadin hija kuxjenza li tiżen il-liġijiet u tobdihom mhux biss minħabba il-konsegwenzi tad-diżobbedjenza għaliex għandhom sanzjoni li tħeġġiġhom tippromovihom imma anke wkoll jekk ma tobdihomx hemm il-konsegwenzi imma minħabba il-kuxjenza jgħid. Il-kuxjenza tal-bniedem tibqa' ġudizzju importanti li wieħed jagħmel meta qiegħed jobdi ordni superjuri jew tal-awtorità. U din il-ħaġa tottu kollha l-armata. L-armata l-ewwel nett għandha bżonn l-ordni tal-awtorità. Mingħajr ordni tal-awtorità armata ma tistax iżżomm fuq saqajja għaliex id-dixxilpina, ir-rispett l-awtorità u anke chain of command huma essenzjali għall-armata. Dis-sena qegħdin infakru imma wkoll is-70 sena jekk min isej żball mill-ġuri ta' Norimberga li wara id-diżastru u traġedja tat-tieni gwerra dinjija istabbilixxa il-prinċipju fondamentali li l-ubbidjenza anke fl-armata, anke fl-istat ma tistax tkun ubbidjenza għamja. Imma tkun xi ħaġa li Pawlu kien qala 2000 sena qabel minħabba l-kuxjenza, skont il-kuxjenza. Mela ordni anke militari biex inti tispara fuq bniedem innoċenti mhux armat jew inkella li tittortura bniedem u tneżżhom id-dinjità
m'għandekx tobdija. Aħna rridu nitolbu l-grazzja lil mulej bedna minn dawn it-traġedji. Imma nitolbu wkoll l-għaqal u l-erf li nitalmu mill-istorja. M'hemm l-ebda awtorità li għandha tkun ħielsa mill-iskrutinju fil-proċeduri, m'hemm l-ebda awtorità li għandha tkun ħielsa minn dak il-ġudizzju jekk qiegħdix tirrispetta d-drittijiet fondamentali tal-bniedem. Wara kollox, il-Kostituzzjoni tar-Repubblika ta' Malta mhux ta' bxejn tisħaq fuq id-drittijiet fundamentali tal-bniedem li huma liġi sovrana u li għandhom ireġu kull chain of command, kull ordni u kull mod kif wieħed jaġixxi. Jekk aħna nistaqsu mal-kuxjenza kif se tigwedani, il-Vanġelu jagħtina kriterju importanti. Il-mulej u jirrispondi wieħed mill-kittieba dwar liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel jaqgħad żewġ kmandamenti u jisħaq li huma żewġ faċċati tal-istess munita, l-imħabba ta' lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. Ma tistax inti tpoġġi l-karers tiegħek fuq l-artal u mbagħad tkasbar id-dinjità tal-bniedem. Jiena llum irrid insellem lill forzi armati tagħna ta' dak kollu li jagħmlu biex jiżguraw is-sikurezza tagħna u x-xogħol li jagħmlu biex jisalvaw tant ħajjiet u jidderiġu tant ħajjiet fuq il-libħra. Jiena ngħidilkom grazzi f'isem il-mulej. Aħna għandna bżonn is-servizz tagħkom biex aħna fl-għejxin soċjali tagħna inħossuna sikuri. Sikuri mhux biss kontra l-aggressjoni terroristika u inġusta, imma sikuri defendina li se tirrispetta dejjem id-dinjità ta' kull ċittadin u drittijiet fondamentali tal-bniedem. Wara kollox, meta il-mulej għażel lil Ġożwe biex ikun mexxej wara Mosè, taħ il-parir biex jimxi fit-triq id-dritta tal-liġi tal-mulej. La tilwix minna la lejn il-lemin u lanqas lejn ix-xelluk biex ikollok ir-risq f'kull ma tagħmel. Fl-armata f'tant bħalma aħna inqisu b'rispett anke lill-Presidenza tar-Repubblika, imma fl-armata wkoll aħna rridu sikurezza ta' forza li tatina sikurezza mingħajr ma tħares lejn il-lemin u lejn ix-xelluk. Biex iċ-ċittadini kollha kemm huma min huma, iħossuhom li għandhom min jiddefendihom mingħajr ma jħares lejn il-kulur tagħhom qabel jieħu deċiżjoni. Jiena nitlob għalikom biex dan il-prinċipju fondamentali ta' sikurezza ugwali u leġittima għal kulħadd ikun dak li jispira l-aġir tagħkom, id-deċiżjoni tagħkom u l-ħajja tagħkom. U Alla ta' seta u tjiba bla tarf li taħkem fuq kollox u tħobbna bħala wliedek. Isma' bit-tjiba dan it-talb li b'fiduċja kbira sejrin nagħmlulek.
Mexxi mulej l-Knisja tiegħek fit-triq tal-kelma tiegħek u saħħaħa dejjem iżjed bil-qawwa tal-Ispirtu sabiex iwettaqha fil-verità lejk u fis-servizz lejn il-bniedem. Ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk mulej. Żejjed mulej bil-elf u tjiba tiegħek il-mexxejja kollha ta' pajjiżna. Għamel jilqgħu id-dawl tiegħek sabiex jarfu jaqdu dmirietom bil-ġustizzja, l-imħabba u bl-onestà u ma jfittxu dak li hu taġid għalina. Ismana nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Ibnek mulej sar bniedem u oġbu jgħix bħala ħaddiem fost il-ħaddiema. Iqaf ma' membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li jaqilgħu ħobżhom mis-servizz dedikat li jagħtu fuq l-art, fl-ajru u fuq il-baħar. Ħarishom il-periklu u għatihom sens qawwi ta' missjoni importanta avdata lilhom mill-pajjiż. Ismana nitolbuk mulej. Ħen mulej għal-membri kollha tal-Forzi Armati ta' Malta li oġbok issejjaħ għal għandek mid-din id-dinja. Seħħibhom mal-qadisin tiegħek fil-għena ta' sadnatek u farraġ bil-qawwa tal-fidi fil-ħajja ta' dejjem l-eżist tagħhom. Ismana nitolbuk mulej. Xerret mulej il-barka tiegħek fuq il-familji diffikultajiet li ħabtu wiċċhom. Ismana nitolbuk mulej. Isma nitolbuk mulej dan it-talb li għamilnilek bħala membri tal-familja tiegħek. U għamel li minkejja kollox aħna nibqgħu dejjem maqudin bejnietna bi Kristu Sidna. Imbirek intmu li Alla tal-ħolqien kollu għax jitubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina l-ħobs tal-ħajja.
Imbirek int muli Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna l-imbik li qegħdin nofrulek. Frotta d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Għax int fil-ħina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub, biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safra. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċo kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Radlek il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha illi kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek kull il-mixja tagħha fid-dinja. Il-għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isfijiet tagħna Charles u Mario, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba t-talb u xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwari. Għader mis-sirħanin l-widek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek ukoll. Ħenna l-ħudna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebt tiegħek bi Kristu Sina li bejn tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bejn Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Deċidejt mulej li ħajti rrid nagħtik, jien noffrilek lil innifsi kif jien. Ħudni f'idejk u għamel bija dak li trid, kun int mulej is-sit ta' ħajti. Għawni mulej, il-lesta li kull ma trid. Għawni mulej, bimħabba kbira lik. Għawni mulej, u ikmandani dak
Bħala talba tarat il-ħajr wara tqarbin nisibu paġna 15 fil-librett ngħidu t-talba ta' Sant Awustin flimkien. Lilek biss inħobb mulej, warajk biss irrid nimxi. Lilek biss irrid infittex u lilek biss irrid naqdi. Nitolbok mulej, ikmandani dak li trid. Irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi. Għaliex mhux l-indiema imma l-imħabba sejjaħ lilejk. Għamel mulej li nkun kapaċi nisma' dak li inti tixtieq minni, ejni ngħix dak li tikmandani u ikmandani dak li trid. Għamel illi nsibuk mulej, għax qabel ma nsibuk ma nistruħux. Fik biss tinsab il-għena u l-mistrieħ tagħna. Inti għamiltna lik o Alla, u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Nitolbu. Għamel mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnilek u li biha tqarbilna. Ħalli li naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom.
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.